Tano Farrugia, Malti li qiegħed jixhed fil-ġuri ta' Ahmed El Fadalli Enan mixli b'kompliċità biex tiddaħħal f'Malta 50 kg raża tal-kannabis, sostna li meta ġie arrestat fit-Tunezija, il-pulizija tawh xeba kbira. Farrugia kien arrestat f'Lukanda brabta ma' pjan li fih allegatament kien involut Enan biex jiġu importati 100 kg raża tal-kannabis mit-Tunezija għal Malta permezz ta' dajsa. Huwa ġie kundannat 20 sena ħabs iżda ngħata amnestija fi żmien li nħatar gvern temporanju Tuneżin wara r-rivoluzzjoni fil-pajjiż. Fix-xhieda tiegħu Farrugia qal kif kellu ħanut li ma kienx qed imur tajjeb u kien hawnhekk fejn Karl Paċ laqgħu ma' Enan b'dan tal-aħħar wiedu 15,000 euro jekk jagħmel ċert li l-100 kg kannabis tidħol f'Malta. Farrugia qal li mis-somma msemmija ħabbis 400 euro sabiex wasal it-Tunezija. Xeet ukoll ħutano Robert Farrugia li qal kif ma kienx jaf li ġie arrestat fit-Tunezija u għamri oħra Adrian kien f'kuntatt mal-Eġizzjan. B'dan tal-aħħar kien l-ewwel xut u qal li l-akkużat kien spjegalu r-rotta li se tieħu droga biex tasal mill-Afrika ta' fuq għal Malta. Il-każ brabta ma' traffikar ta' kokaina fil-konfront tal-Liam Kawki waqa' hekk kif id-dikjarazzjoni li ta' kienet inammissibbli. Il-każ imur lura l-2014 meta l-pulizija kienu qed isegwu lil Kawki bil-karozza meta kien osservat basket jintrema barra minnha. Fix-xhieda tagħhom il-pulizija qalu li r-raġel kienet isuq karozza ta' tip Toyota Tercel u ġie ordnat jieqaf mill-pulizija taħt il-mini ta' Santa Venera. Wieħed mill-passiġġiera waddab basket li nstabu fih 18 il-qartas kokaina. Il-pulizija ħadet żewġ mobiles b'wieħed minnhom kellu messaġġi suspettużi. L-akkużat ma ammettix l-akkużi miġuba kontrih u l-avukat difensur talab biex titneħħa dikjarazzjoni li tal-pulizija minħabba li din ma natax fil-preżenza ta' avukat. Bekk kien osservat kif permezz ta' din il-prassi li kienet aċċettata dak iż-żmien l-akkużat ippreġudika l-każ billi-inkrimina lilu nnifsu fid-dikjarazzjoni tiegħu. Allura l-evidenza l-oħra dwar il-każ ma kienx biżżejjed biex issibħati lil Kawki bil-qorti torna l-qerda ta' droga misjuba. L-akkużi fil-konfront ta' Ryan Bonnici relatati ma' kaċċa illegali waqgħu hekk kif il-prosekuzzjoni rtirat 6 akkużi minn 9 u ma ppreżentax il-liċenzja tal-armi tan-nar tal-akkużat. Bonnici kien arrestat f'April tal-2020 wara li ġew rapportati ħsejjes ta' sparar fiż-żona taż-Żebbieħ fejn kien hemm ċikonja sewda li hija speċi protetta. Huwa ġie mixleb kaċċa waqt li l-istaġun kien magħluq u li kien fil-pussess ta' arma tan-nar u munizzjon fil-kampanja fl-istess żmien. Barra minn hekk kien mixli wkoll li ma kellux liċenzja tal-armi tan-nar, kellu fil-pussess tiegħu ammont ta' ċomp aktar minn kemm hu stipulat bil-liġi u li modifika l-arma tat-tip Beretta. Fil-qorti preseduta mill-Maġistrati Lejn Merċieqa li ħadet il-każ f'Lulju tal-2021 ġie nnotat kif il-prosekuzzjoni waqqet l-akkużi marbuta mal-kaċċa u l-akkuża dwar l-immodifikar tal-arma. Kien innotat ukoll kif is-serial number tal-arma kien mibdul iżda l-Maġistrat qalet kif l-evidenza primarja kellha tkun dik dwar il-liċenzja tal-akkużat li l-prosekuzzjoni fallit milli tippreżenta. Fid-dawl ta' dan il-qorti ddeċidiet li l-akkużi li għad fadal u li ma kinux provati u bekk iddikjarat lil Bonnici innoċenti. L-avukati Ismael Bsajla u Edward Gatt assistew lill-akkużat.